Ħanaddu għal servizz li għandna mħejji dwar teatru tas Salesiani f'Taslima grazzi għal Caroline Tonna illi qed waslilna dan ix-xogħol regolari waqt il-programm TVAM. Illum qegħdin fit-Teatru Salesian ġewwa Taslima, dan it-teatru li għandu ftit aktar minn 100 sena li għadu jservi ta' teatru imma wkoll ta' ċentru kulturali. U miegħi għandi propju id-direttur artistiku James. James, inti wieħed mill-volontira u wieħed mill-imħuħ illi dan it-teatru rġajtu komplejtu tuħ il-ħajja. Imma fil-fatt jekk immorru ftit lura min kien il-fondatur ta' dan il-teatru u x'kienet il-ħtieġa soċjali tiegħu. Eżattament, grazzi. Fil-bidu tal-1900, fil-bidu tas-seklu li għadda, il-benefattur u il-filantropist Alfons Maria Gallia xtaq li ikun hawn grupp ta' assisin, grupp ta' saċerdoti reliġjużi li jgħinu l-komunitajiet li għaw Malta bil-ħsieb li jgħinu l-aktar l-żgħażagħ. Allura l-Salesiani ta' Don Bosco li kienet għadha grupp ta' reliġjużi li bil-mod il-mod kienu qegħdin jirrankaw mad-dinja kollha, bdew fl-Italja, u li dawn il-karizma tagħhom ix-xogħol tagħhom huwa maż-żgħażagħ li mhux biss jgħinu liż-żgħażagħ imma jagħtu l-ispazju liż-żgħażagħ biex jikbru u jkunu jistgħu jimxu fil-ħajja tagħhom. Dat nitkellmu fuq żgħażagħ bi problemi soċjali. Iktar il qudiem fl-1908 infetaħ dan il-post li huwa it-Teatru Salesian kif nafu llum il-ġurnata, qabel kien jissejjaħ il-Juventutis Domus, dar għaż-żgħażagħ, u l-iskop tiegħu kien li jkun post għal żgħażagħ tal-università, żgħażagħ iktar intellettwali. Tajjeb insemmu wkoll li teatru kien jintuża wkoll bħala sinema fil-50s u baqa' għaddejn lejn l-aħħar tas-70s. Kien sinema vera popolari u kien wieħed mill-ħafna sinemas li kien hawn Taslima. Tajjeb ngħidu wkoll li t-Teatru Salesian huwa l-aħħar teatru li fadal Taslima għalkemm illum il-ġurnata m'għadux jintuża bħala sinema, nixtiequ nerġa' nrammu dawn it-tradizzjoni ta' sinema, forsi sinema Ewropew. Fit-teatru stess il-lunetta tal-Proscenium March hemm ukoll fresk ta' Giuseppe Calì. 1910 hemm il-firma tiegħu, hija allegorija, hija l-virtujiet tal-umanità. Tajjeb insemmu li għadha fil-kundizzjoni vera tajba. James, illum għalkemm it-teatru għadu jservi dan l-iskop, intom xtaqtu tagħtuh identità ġdida u inti flimkien ma' volontira oħra u Father Savio ħedimtu ħafna dan l-aħħar sentejn biex tagħtuh propju din il-libsa ġdida. X'inhu huwa lan eżatti? Lan huwa rajna daqsxejn 100 sena ilu għalfejn it-teatru nbena u l-iskop tiegħu għalfejn kien biex irabbi żgħażagħ li l-qudiem ikunu id-decision makers, nies li jieħdu deċiżjonijiet fil-pajjiż, u li ridna huwa issa kif nistgħu ngħinu llum il-ġurnata biex anke bil-problemi ta' partiċipazzjoni kulturali li jinkollu nsemmu fuqha, kif aħna nistgħu ngħinu billi nisimgħu idejat ġodda, nagħtu spazju għal idejat ġodda u niftħu l-post għal-dialogu. James, x'għandkom imħejji fil-kalendarju kulturali ta' din is-sena? Għandna varjetà ta' avvenimenti differenti li jibdew minn teatru tradizzjonali għal avvenimenti ta' mużika. Din is-sena wkoll bdejna il-Young Artist Series li din hija sensiela ta' kunċerti differenti li ħafna mid-drabi jkunu bla ħlas li aħna nagħtu l-post, niftħu l-post għal żgħażagħ mużiċisti u ma jtellgħu x-xogħol tagħhom. U pjanijiet iktar forsi ta' sfida għas-sena d-dieħla? Eżattament is-sena d-dieħla ħanbidlu b'mod kemm xejn radikali għall-post, għall-kuntest tal-post ovvjament. Dak li joffri l-post. Allura s-sena d-dieħla qed naħdmu policy, qed naħdmu identità għal x'nixtiequ mill-post li jkun biex niftħuh għal aktar udjenzi u aktar xogħlijiet għal dialogu fl-aħħar mill-aħħar.